Nofs ix-xogħol fuq il-fiber optic cable ta' 104 km għat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija diġà ġie manifatturat u ttestjat u minn Norveġġja ġie trasportat lejn l-Istati Uniti għall-istadju ta' produzzjoni li jmiss. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru bħala parti mill-fażi ta' manifattura ta' proġett ta' xejn inqas minn 300 miljun euro kofinanzjati minn fondi Ewropej li se jirdoppja l-konnettività elettrika ta' Malta mal-grid Ewropew. Il-produzzjoni bħalissa qed issir f'żewġ kontinenti. L-elementi ta' fiber optic qed jiġu mibnija f'faċilità speċjalizzata fin-Norveġġja, filwaqt li l-kejbil ta' voltaġġ għoli qed jiġi manifatturat fl-impjant tal-istess kumpanija f'Charleston f'South Carolina, fl-Istati Uniti tal-Amerika. Ma' TVM News Joseph Vassallo, Division Manager ta' Interconnect Malta, spjega kif l-elementi tal-fiber optic se jkunu integrati mal-kejbil ta' voltaġġ għoli taħt il-baħar biex tiġi formata konnessjoni diretta mal-interconnector il-ġdid. Il-kejbil fl-Amerika qed jiġi wkoll manifatturat jew żviluppat il-conductor tiegħu bħalissa kif ukoll l-insulation fuq ukoll. Ix-xogħlijiet bdew wara li l-Gvern Malti jiffirma kuntratt dwar dan il-proġett f'April li għadda. La jibda jopera l-interconnector se jsaħħaħ is-sigurtà tal-provvista tal-elettriku u jipprovdi pjan alternattiv fl-eventwalità ta' ħsarat. Kejbil imbagħad jiġi manifatturat kollu kemm hu u finalizzat fl-Istati Uniti. Aparti l-importanza strateġika għal Malta, dan il-proġett se jkun ukoll ta' benefiċċju ambjentali għaliex huwa stmat li se jnaqqas aktar minn 13 miljun tunnellata ta' emissjonijiet.